L-abbozz tal-liġi dwar l-Unjoni Ċivili huwa lest u ser ikun ippreżentat fil-Parlament f'Settembru li ġej. U minn nhar it-Tnejn persuni transgender li jkunu għamlu bidla fis-sess tagħhom se jinghatalhom id-dritt li jkunu rikonoxxuti bis-sess il-gdid għall-finijiet kollha tal-liġi. Żvelat dan il-Ministru għad-Dialogu Soċjali Affarijiet tal-Konsumatur u Libertajiet ċivili Helena Dalli meta tat rendikont tal-ħidma tal-Ministeru tagħha fil-qasam tal-Libertajiet ċivili fl-ewwel mitjum tal-Gvern il-ġdid. Il-Ministru Dalli saħqet li l-Gvern qed jindirizza diskriminazzjoni li ssir fuq bażi ta' orjentazzjoni sesswali u identità tal-ġeneru. Tagħna hija illi ikonna soċjetà miftuħa, soċjetà ġusta, soċjetà kritika fejn ma jkun hemm diskriminazzjoni kontra ħadd. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru Helena Dalli qalet li għaddejjin taħdidiet mal-Kummissarju tal-Liġijiet dwar l-emendi li se jsiru fil-Kostituzzjoni biex il-liġi tal-pajjiż tagħti protezzjoni kontra id-diskriminazzjoni fuq bażi ta' orjentazzjoni sesswali. Il-Ministru referit ukoll għal ftehim li sar barra l-Qorti ma' ġewwa nkassar il-persuna transgender li issa ingħatat id-dritt ta' żwieġ u qalet li l-liġi li għandha twassal biex każijiet bħal dawn ma jkunux repetuti tinsab fi stadju ta' kumitat. Helena Dalli ħabbret ukoll kif il-Gvern irrikonoxxa l-jum ta' 17 ta' Mejju bħala l-jum internazzjonali kontra l-omofobija u transfobija.